Tħabbret il-mowt tal-aġent President ta' Malta Francis Zamid Dimek fl-età ta' 70 sena u kien ilu aġent President għal din l-aħħar sena minn meta Miriam Spiteri de Bono inħattret President ta' Malta f'April tas-sena l-oħra. Francis Zamid Dimek twieled fit-23 ta' Ottubru tal-1954 huwa gradwa mill-kors tal-liġi fl-Università ta' Malta fl-1979 huwa ħadem bħala avukat speċjalizzat fis-servizzi finanzjarji u kien ukoll lecturer fl-Università ta' Malta. Zamid Dimek beda jinvolvi ruħu fil-politika fi ħdan il-Partit Nazzjonalista minn ta' età żgħira. Tela għall-ewwel darba fil-Parlament fl-1987 u serva fil-Parlament għal 30 sena. Huwa serva f'diversi irwoli ta' gvernijiet nazzjonalisti fosthom bħala Ministru għat-Trasport u l-Komunikazzjoni, Ministru għall-Ambjent, Ministru għat-Turiżmu u Ministru għall-Affarijiet Barranin. Huwa serva fil-Parlament Lokali sal-2017. Fis-sentej ta' wara, Zamid Dimek serva wkoll bħala membru parlamentari Ewropew fisem il-Partit Nazzjonalista. Fi frar tal-2020, Zamid Dimek kien inħatar bħala Segretarju Ġenerali Interim tal-Partit Nazzjonalista e kif din il-kariga kienet vakanti. Il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, selmet il-memorja ta' Zamid Dimek, qalet li hu ddedika ħajtu għas-servizz pubbliku. Irrimarkat ukoll kif Zamid Dimek baqa' jservi lill-pajjiż anke meta kien għaddej minn perjodu diffiċli ta' saħħa. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Zamid Dimek kien politiku ġentlom sod fl-argumenti tiegħu iżda ġentili u rispettuż fil-manjieri u l-atteġġjament tiegħu. Dr. Abela qal li serva f'diversi karigi b'sens ta' dover u baqa' jagħmel dan bħala aġent President minkejja l-isfidi ta' saħħa li kien għaddej minnhom. Il-Prim Ministru tenna li Francis ħabb lil pajjiżu u Malta tibqa' grata għas-servizz tiegħu. L-Speaker Angelo Farrugia, il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista selmu l-memorja ta' Francis Zamid Dimek.